Għaqdiet volontarji se jingħataw sa 15,000 euro meta kull wieħed japplikaw għal fondi Ewropej grazzi għal fond speċjali mill-Gvern. Sissa 22 għaqda volontarja benefikaw minn total ta' aktar minn 135,000 euro wara applikaw għal 29 proġett fosma differenti fil-komunitajiet. F'dar il-Mediterranal Konferenzi fil-Belt Valletta, is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima ippreżenta daw il-fondi u tar ringrazzjamenti lil għaqdiet kollha li applikaw għal daw il-proġetti. Fost 22 għaqda li ħadu sem insibu lil din l-Art Ħelwa, BirdLife Malta kif ukoll il-Fratellanza Sagrament Ormi. Tkellimna ma' Giorgi Berras, ir-rettur tal-Fratellanza Sagrament Taħal Ormi, li benefikat minn dan kollu. Dal-fond jena ħafna, għax aħna l ħaġa fejn jidħol fundraising, speċjalment is-sena li għaddejna minna u kien diffiċilissimu. U allura daw il-fondi li ħadna inkomplu għaddejjin biex xogħol li bdejna minn qabel ma konna fil-pandemija. U dal-fondi li ħadna kien minn buttatura kbira. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima ħeġġeġ aktar għaqdiet biex japplikaw għal daw il-proġetti. Hija xi ħaġa importanti ħafna li wieħed isemmi xi ħaġa importanti li nibqgħu nagħtu s-sosten tagħna lis-settur tal-volontarjat. Settur tal-volontarjat li f'din is-sena b'mod partikolari urina kemm huwa ta' importanza meta kien partner essenzjali fl-opinjoni tagħna għal dak li huwa l-operat tal-Gvern.